Il-preżentatur u producer tal-programm Xarabank fuq l-Istazzjon Nazzjonali Peppi Azzopardi f'kummenti ma' dan l-istazzjon spjega r-raġuni għalfejn il-każ ta' Norman Vella ma ġiex diskuss waqt il-programm tal-ġimgħa filgħaxija. Xarabank kif taf ibiddel il-programmi meta jiġu affarijiet kurrenti u kieku din l-istorja, ma kienx l-istorja ta' Norman Vella, aħna konna nibdu l-programm u f'dejjem għamilna konna nagħmlu l-programm. Imma Norman Vella huwa Norman Vella li għamel żmien kbir il-manager ta' Xarabank, kien jaħdem magħna sa ftit ġimgħat ilu fuq TVM, il-programm fuq PBS, u allura aħna ħassejna meta ddiskutejna li kellna konflitt ċar, ma konniex inkunu kredibbli kieku aħna għamilna dan il-programm. Inkella nemmen li din l-istorja kellha tiġi diskussa. Irrid ngħid illi din hija deċiżjoni li ħadna aħna u li ħadd mill-awtoritajiet mill-PBS ma b'xi mod qatt kellimna dwar din id-deċiżjoni. Fuq Facebook Norman Vella spjega wkoll kif Peppi Azzopardi u t-tim kollu ta' Xarabank li sa ftit ta' xurilu kienu kollegi ta' Norman kienu miegħu f'dan il-mument diffiċli matul il-ġimgħa li għaddiet. Xi ħaġa li tikkonferma l-fatt li ma kellux isir il-programm Xarabank dwar dan il-każ. Norman Vella qal ukoll li t-tnejn filgħodu l-għada li ġie arrestat mill-Pulizija ċempel il-kap tal-aħbarijiet tal-PBS Reno Buġejja li hu flimkien mal-avukati tiegħu kienu lesti li jieħdu sehem f'kull programm li jkunu mistiedna għalih. Madankollu sal-lum 60 wara l-ebda programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali ma ħass li kellu jiddiskuti l-każ tal-arrest tal-eks preżentatur fuq l-istess stazzjon. Kuljum il-PBS għandu breakfast show li jiddiskuti l-aħbarijiet kurrenti kif ukoll programm kull filgħaxija eżatt qabel il-bulettin tal-aħbarijiet.